Jekk tkun għaddit sena, inti tista' u ma tkunx qed torqod mal-mara tiegħek, jew il-mara ma tkunx qed torqod mar-raġel, daw jistgħu japplikaw għad-divorzju. Imma mbagħad jinħolqu ħafna problemi. Għax għandhom jagħmlu stqarrijiet il-partijiet, għax għandhom jitlu it-tfal, m'għandux jaqsam, għax għandu tidħol Allora kwistjoni. kif għandha ssir? Mela, ħadna d-divorzju għax kien hemm dat terminu li qed tgħid inti. Għandha ssir raġel mara. Ma raqdux ma' xulxin l-iktar minn sena, tapplika, tieħu l-ġurament, tipprova li inti ma konx qed tgħix ma' dik il-mara jew ma' dak ir-raġel u qod tgħidlek inti ddivorzjat. Issa problemi li għandhom x'jaqsmu ma' tfal, ma' proprjetà, mal Dik tkun proċedura separata. dik tkun proċedura, imma mhux tkisser il-ħajja ta' nies. Amma il-rati tagħna ma japprezzawx. Jiena l-iktar ħaġa li nara li nitkellem ma' nies jgħidu li tkissirhom ħajjithom jekkux id-divorzjati u separati hija tfal. Jiġifieri huwa dan il-konflitt fuq it-tfal li jew ma tixħallini nara tfal, jew hemm il-problema ta' parental alienation li ikellmuna ħafna dwarha. Speċa l-iktar ħaġa li nara danneġġanti għal psike ta' ħbib tiegħi li għaddejjin minn dawn l-affarijiet huwa kif jiġu jew imċaħda mit-tfal jew li jispiċċaw bit-tfal qishom xi ballun tal-futbol qed jilagħbu għalih. Hemmhekk It-tfal John ibatu ħafna. It-tfal waħda minn negattivitajiet li għandna fis-soċjetà huma żbalji li ġieli jagħmlu l-imħalfin fil-passat illi jaħsbu li qed jaġixxu fl-interess suprem ta' tfal u ma jkun l-interess ta' tfal suprem ta' tfal xejn. Jiena naf każijiet fejn missieruhom f'dit tikka ta' pajjiż, f'dil qatra ta' pajjiż illi kulħadd jaf il-kulħadd. Ilhom ma jaraw lil uliedhom 31, 32, 33 sena, kulħadd ta' duħaj ma jitkellmux ma' xulxin għaliex għax 31 years, 32, 33 years ago, missier per eżempju l-mara jew missier raġel ivvalenaw l-tfal kontra l-missier jew kontra l-lom. X'għandu jsir fil-każ ta' tfal? Fil-tfal l-ewwel nett jappartjenu lill-ġenituri. Mela il-qorti tittieħu lew għandna norganizzaw l-infrastruttura ta' kif nieħdu ħsieb it-tfal, mhux ħafna paroli fil-vojt, appoġġ jew iċ-ċentru għal-ħarsin ta' tfal li hemm Santa Venera, ħafna paroli imma fil-prattika rari isir xi ħaġa it-tfal għandu jkun hemm espert tagħhom li jiltaqa' ma' tfal, jiltaqa' mal-ġenituri u l-qorti għandha tkun ferma, dawn it-tfal irridu jkunu mal-missier daqshekk fil-ġimgħa, irridu jkunu mal-om daqshekk fil-ġimgħa. Equal access. Għalfejn daqshekk diżastruża bħalissa s-sistema għalfejn tikkawża daqshekk problemi. Faċli. Għaliex m'għandniex kapaċi u dan ngħidha bir-rispett kollu, sewwa il-Ministru tal-Ġustizzja l-ewwel nett għandu jkollu l-offiċju fil-qrati. Mhux qiegħed f'Berġa hemmhekk Daragona bħalissa u jrid ilaħħaq ma' dik u ma' dik u ma' dik. Dak irid ikun il-qorti ħalli jara għala qed isiru ċertu differimenti, għala qed idumu biex jittieħdu ċertu deċiżjonijiet, x'inhi l-problema u din il-problema nix nindirizzawhom. Jiena niftakar meta għamilna l-avukat ta' tfal. Taf fejn kienu jarawhom it-tfal f'kamra biex forsi naslu għal ftit soluzzjonijiet. L-ewwel problema tajt hija li m'għandniex il-Ministru fil-qorti. Dika l-ewwel problema. Dan iċ-ċentru li qed issemmi ta' Santa Venera? Dak iċ-ċentru ta' Santa Venera huwa organizzazzjoni tal-Istat fejn it-tfal li jkunu għaddejjin minn xi problemi minn xi ġenituri. Hekk qed jgħalmuhom fl-iskejjel illum. Sewwa pereżempju aħna konna ġenerazzjoni natu Kassana Luigi minn ma joqgħodx regoli jistawad bil-ferlas li kienet ġilda blazzar madwara u tikola fuq idejk. Jekk inti ma tkunx dixxiplinat. Illum it-tfal la tista' tajjat magħhom fl-iskejjel stess jgħidulek phone 197 ħalli inti jiġu jirrapportawk. Apparti li ġenituri jista' jgħid l-oħra ma inti. Ma fis-separazzjoni kif jilagħbu dawn l-affarijiet kollha l-fatt li t-tfal mhumiex dixxiplinati. Bis-sens qed nipprova nifhem x'hemm fil-proċess ta' separazzjoni viżavi l-istrutturi tal-istat li qed iwasslu biex ikollna din il-konfużjoni kollha li tweġġa anke ħbib tiegħi. Qed nipprova faċli. Nifhem.
Mit inti għandek każ ta' separazzjoni, ma tistax l-ewwel net ikollok lista ta' 60, 70 każ, 23 każ u tittisma'hom bejn id-9 u id-9 nofs ta' filgħodu u l-ofsinhar. Dik hija l-ewwel Mela għandna marda. volum eċċessiv ta' każijiet. Il-każijiet ta' separazzjoni għandhom jieħdu personal attention, jekk hemm bżonn għandu jkollna iktar imħalfin, tlieta li għandna mhumiex biżejjed, jiġifieri mhux qed ngħid li mhux qed jagħmlu xogħolhom, imma ma tistax ikollok lista u sempliċement jiġu l-avukati qas tkellem il-partijiet. Għanna aktar seduti fissati ta' Sinjora Mallem biex l-avukat forsi imur fil-bini liħor għax għandu jew għanda kawzi oħra. L-imħallef għandu dritt jagħmel appuntament, il-losses iridu jsiru by appointment. Isma' irrid din il-koppja l-avukati tagħhom ħana senja 3 sigħat, I want to know why we're not making progress. Mhux lista sħiħa u kollha differiti għal xarejt 3 xhur wara. Dik first point. It-tieni point fejn hemm l-interess ta' tfal. It-tfal iridu jiltaqgħu mal-ġudikant. Mhux inti tmur tajt isma' għandna ħtieġa li l-avukati ta' tfal jaraw daqsxejn. No. Il-ġenitur irid it-tfal hawnhekk ħalli nara tfal kif qegħdin jaħsbu. Għala qed jaġixxu b'dan il-mod. Kif iridu jaraw. Ma taħseb li huwa fil-kompetenza tal-ġudikant li jinteraġixxi ma' tfal f'dak il-mument tan delegat meta jaraw il-ġenituri tagħhom? Mux l-imħallef tiddeċidi. Ma memx per eżempju sistema fej kollok espert ta' tfal tal-qorti li mbagħad tista' joħroġ xi xorta ta' rapport dwar dan. Din hija, min naqblu li hija sitwazzjoni delikata ħafna. Min se jfassal dan ir-rapport? Dawk titħallas għalihom. Inti għandek il-massa tal-ġenituri imsalbin bl-ispejjeż illi jkun hemm illum it-soti biex inti tkabbar tfal, you need thousands, sewwa? Mela immaġina il-missier qed jagħti il-manteniment, it-tfal qed jgħixu x'imkien ieħor, qed jarhom darba fil-ġimgħa, you are depressed. Meta inti dawn it-tfal għandu jkollok aċċess liberu. Kull ħin u kull moment illi tajdhom, hello honey, this is your daddy. Hello love, this is your mother. M'għandniex umanità. Fl-analiżi ta' kif nimxu il-qorti tal-familja. U propju biex norbot ma' l-idea tal-umanità tiegħek. Jiena nimmaġna li tista' tkun pjuttost intimidanti meta inti tkun għadek tifel jew tifla u tinġiel tmur fil-qorti biex tagħti rendikont ta' kif il-ġenituri qed iġibu ruhom miegħek ikollok ċertu rapport li impliċtu fih ikollok ċertu obbligi irbit, imħabba, biżgħat. Umbat inti tidħol fil-qorti, jiena anke meta l-ewwel darba li tħall fil-qorti jien ħassejt li hija xi ħaġa pjuttost kbira, hemm ħafna proċeduri, hemm ħafna fenfer, immaġina għal tifel jew tifla. Fġieħ l-umanità, ma taħsibx li l-istat għandu jħallas għal dan ir-rapport li qed nitħattu dwaru ta' espert biex jikkomunika ma' tfal? L-istat mhux qed jaħdem b'mod professjonali kif jħendeli għal qorti tal-familja. Dan huwa punt li qed tulek diversi drabi. Aħna għandna qorti tal-familja, imma strutturalment m'għandniex il-makkinarju ta' kif dal-qorti tal-familja jaħdem bħala qorti tal-familja. L-ewwel nett qorti tal-familja irid ikun miftuħ Monday to Friday. Irrid ikun hemm mhux biss l-esperti, imma l-eżiġenzi ta' tfal jiġu imħarsa, li ma jkunx hemm abbuż, li ma jkunx hemm spejjeż addizzjonali għall attivitajiet ekstrakurrikulari ta' tfal. Għax jiġu għax it-tifel daħħaltu fin-nursery ta' dan il-football club u għandi bżonn 3,000 extra euro biex nixtrilu l-kit, biex ħallas għal-lectures u għat-tifla ġeneralment il-balew dal-affarijiet. Irrid ikun hemm iktar serjetà, isma' inti uman u jiena rridek sinjura illi tfal tagħkom igawdu lilkom mingħajr ma nċieħduhom miżbuħija tat-tfulija. Ħafna tfal jiġu hemm depressed. Mela, pereżempju kellna post ideali Santa Venera. Santa Venera se taġi irranġat bħala ċentru fejn allura it-tfal ikollhom personal attention u jsiru iktar laqad bej it-tfal u l-missierju u t-tfal u l-om ħalli ma nkissrux dik ir-rabta tal-familja. Mhux il-qorti tkun strumentali
Isma' inti għandek x'tagħmel sinjur, mela inse tara tfal 3 sigħat kull nar ta' sibt. U titħallas daqshekk manteniment. Il-pija m'għandekx toqgħod tindaħal. Jew iċċempel lil mara x'qed jagħmlu tfal, jew fejn qegħdin it-tfal. Qed li hemm ħafna inġustizzja. Kif Skull inġustizzja kbira. Qed ngħidlek għandha każijiet ħaqqas temmen fid-daqsxejn ta' Malta. Fejn missirijiet jew ommijiet ilhom ma jaraw lil uliedhom 31, 32, 33 sena u laqas jafhom. Kenna każijiet, pereżempju, missier qed ju kafe, f'kafeterija f'faċċata tiegħu, hemm it-tifla tiegħu waqas qed jarafha. Għax l-aħħar li ra kellha 3 snin, 4 snin. Illum għandha 38 sena, kważi 40. Pajjiż ta' annimali meta għandna dawn iċ-ċirkustanzi u dana mħabba żball illi jkun ħaġudikant. Imħabba il-lista twila ta' xogħol illi hemm u m'hemmx koordinament jew pjan ta' kif il-ġustizzja trid tidher li qed issir. Mela tlaqna.